Il-Kunsill tal-Istudenti Universitarji jaqbel mal-vot 16, imma ma jaqbilx li din tiddaħħal mingħajr pjan holistiku fejn iż-żgħażagħ jiddeċiedu b'maturità. Kien dan fil-qofol ta' konferenza tal-aħbarijiet illi fiha tħabbru set ta' proposti li jekk jitwettqu għandhom jassiguraw li żgħażagħ ta' 16-il sena jiddeċiedu jivvutaw b'maturità, kif spjega ma' Net News il-President tal-KSU Robert Napier. Għat impoġġu numru ta' rakkomandazzjonijiet u numru ta' affarijiet li nixtiequ li jiġu implementati in-line mal-vot 16 biex bekk dawk l-istudenti li ħajbdew jivvutaw ta' 16-il sena ikollhom l-edukazzjoni neċessarja biex jagħmlu l-għażla tajba u jagħmlu għażla kritika u jkunu jistgħu jaslu għal dawn l-għażliet b'mod indipendenti. Wieħed mill-membri tal-KSU Jacob Portelli qal illi wasalna f'punt fejn ma nistgħux niqpaw bl-istess sistema edukattiva antikwata u konvenzjonali fejn wieħed imur għal-lezzjoni jisma', jikteb, jistudja u jirrepeti kollox fl-eżami. Selin Talbot, ukoll membru tal-KSU, spjegat kif inhu mqassam id-dokument bil-proposti li qed iniedi l-KSU. Min aspett ta' edukazzjoni formali importanti ħafna. L-edukazzjoni ċivika u l-edukazzjoni ta' kif tkun ċittadin tajjeb tibda tiġi malma minn età żgħira, jiġifieri minn primarja, wieħed għandu jifhem kif għandu jiddibatti, kif għandu jisma' lil ħaddieħor, jifforma l-opinjoni tiegħu b'mod li jagħmel sens. U għandhom ikunu l-allima wkoll li jirċievu dan it-training biex ikunu jistgħu jifhmu kif inhu l-aħjar mod biex jgħallmu lill-istudenti tagħhom. Apparti l-proposti li għandhom l-iskop li jkun hawn aktar minn dik li qed tissejjaħ bħala edukazzjoni ċivika għal żgħażagħ ta' 16-il sena li se jibdew jivvutaw, il-KSU nieda wkoll inizjattiva li permezz tagħha il-KSU se jingħaqad mal-kunsilli tal-istudenti tas-Sixth Form kollha f'diskussjonijiet dwar ċertu suġġetti. Mistoqsim il-medja, il-President tal-KSU Robert Napier ikkonferma li fost l-ewwel diskussjoni li se ssir ma' dawn il-kunsilli tal-istudenti se tkun dwar jekk żgħażagħ ta' 16-il sena għandhomx jibdew jitħallew jikkontestaw. Bil-liġi li qed tiġi proposta, żgħażagħ ta' 16-il sena jistgħu jivvutaw imma mhux jikkontestaw.